Id-Devertu hu d-gost b'atmosfera maġika tal-miliet fil-Belt Valletta. Id-daw tal-miliet fit-toroq ewlenin, is-siġġa tal-miliet u l-presepju u l-projezzjonijiet fi Piazza San George. Attrazzjonijiet u attivitajiet kuljum mal-familja kollha f'toroq u pjazez differenti bid-22 ta' Novembru sal-għeliet l-ewwel tas-sena. Segu l-paġna ta' Facebook tal-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta għal aktar tarif. Narawkom hemm!